Tiger u Apollo huma żewġ tiqtates minn 8 li bħalissa jinsabu għand is-Soċjetà Maltija għall Protezzjoni u l-Kura tal-Annimali, l-MSPCA, jistennew bil-ħerqa li jisirqu l-attenzjoni ta' xi ħadd li lest jadotthom. Minkejja li mhumiex frieħ, iż-żewġ tiqtates li għandhom 3 snin u sena rispettivament, għandhom karattru ferrieħi b'kilba għall-attenzjoni u dejjem kurjużi dwar x'qed jiġri madwarhom. Il-manager responsabbli mid-drittijiet tal-annimali fih dan l-MSPCA spjegat kif huma ma jqissux lilhom infushom bħala santwarju, iżda bħala ċentru ta' kenn temporanju. Aħna bħala rehoming center iktar niffokaw mhux fuq in-numru ta' annimali li jkollna hawnhekk, imma niffokaw iktar li nsibu home l-annimali li għandna. Tiger huwa qattus li qed jistenna familja li m'għandix tagħtes oħra u li lesta tadottah. Dan hekk kif Tiger għandu l-FIV, marda li tittieħed biss bejn il-qtates u fil-waqt li bija jgħix ħajja normali tillimitah milli jkun ma' qtates oħra. Għaltejja spjegat kif meta jkun se jadotta, wieħed għandu jħares ukoll lejn qtates li mhux frieħ. Meta qed tadotta qattus li huwa ikbar minn 6 xhur, inti tkun diġà bej wieħed ieħor taf il-karattru tal-qattus, taf jekk hux tajjeb ma' qtates oħra, tajjeb hux kif imur ma' klieb jew ma' tfal. Bej wieħed ieħor tkun taf l-enerġija li għandu u xi training għandu bżonn u l-ambjent li għandu bżonn. Ħafna qtates jadattaw f'appartament, oħrajn ikunu jridu iktar ġiri. Spjegat ukoll kif it-tim tal-MSPCA jemmen li meta bniedem jadotta qattus li mhux ferħ, isib il-qattus ideali għall-istil ta' ħajja tiegħu. Aħna nippruvaw naddataw il-qattus għall-ambjent ta' dik il-persuna, mhux bil-kontra, ġifieri mhux il-persuna tagħżel il-qattus, imma l-qattus aħna nagħżlu l-qattus għal dik il-familja. X-xogħol f'dan is-santwarju ma jieqaf qatt u minn sbieħ il-jum sa nżul ix-xemx hemm tim dedikat jaħdem qatih biex jipprovdi l-aqwa kura għar-residenti sufin tiegħu. Kull min jixtieq jgħin l-MSPCA jista' jagħti donazzjoni skont kemm jiflaħ.